Il-Kamra tan-Negozji żaru medji appellata għal paċenzja u għal kollaborazzjoni ta' kulħadd e kif se jibdew ikunu rilaxxati ċerti miżuri ta' restrizzjoni kontra l-imxija tal-coronavirus. Fis-qarrija l-Kamra qalet li taqbel mal-idea li ċerti ħwienet jerġgħu jitħallew jiftħu għax din tista' tkun sinjal li qed noqorbu lejn in-normalità. Madankollu rikonoxxiet li triq għadha twila u dan u biss il-bidu. Kif naġixxu fil-jiem li ġejjin jaf jiddetermina l-pass il quddiem. Għaldaqstant il-Kamra enfasizzat l-importanza li l-komunità kummerċjali u l-konsumaturi jużaw sew din l-opportunità fil-waqt li jobdu d-direttivi li qed jinħarġu mill-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Kamra qalet li ħafna mill-membri tagħha esprimew tħassib fost l-oħrajn għax qed jaraw li wħud mill-impjegati ma jridux jidħlu lura x-xogħol ħalli jkomplu jieħdu ħsieb lulidhom. Oħrajn qed jinkwitaw li min jikrilhom l-ispazju se jerġa' jibda jiġri warahom għal flus tal-kirja la darba se jkunu jistgħu jerġgħu jiftħu. U f'dan il-kuntest li l-Kamra tal-SMEs appellat għal paċenzja u l-kooperazzjoni ta' kulħadd għax dan hu l-uniku mod kif l-ekonomija tista' terġa' tibda tirkupra u tiġi lura fuq saqajja.